tal-Belt Valletta l-ħadd intlew fl-okkażjoni tal-qadis patrun tal-Scouts u l-Guides, San George. Il-parata annwali tiġbed l-attenzjoni ta' ħafna. L-Assoċjazzjoni tal-Scouts f'Malta twaffqet fil-bidu tas-seklu 20, fl-1908. Sofija u Gaja, Antonio u Gianluca huma Guides u Ventures, ilhom attivi fl-Scouts għal madwar 9 snin, fl-Assoċjazzjoni tal-Scouts ta' San Ġiljan. Din hija waħda mill-eqdem assoċjazzjonijiet tal-Scouts f'Malta. Tintlaq ma' xatt mal-Scouts jisek sa tesprimi ruħek billi l-affarijiet li titgħallem. U meta u anke pereżempju l-attività li nagħmlu pereżempju campfire u hekk, kont se jiftaħ qalbu ma' xulxin u jisek. Jgħinu kollax fil-verità titgħallem affarijiet li min tista' titgħallimhom dejjem bit-teknoloġija. Inħobb nimxu, imur il-camping, inħobb il-parata wkoll. Nmorru nimxu fil-parata mal-ħbieb tal-Scouts u nuħdu pjaċir għaliex xi ħaġa ġdida. Michele Sammut, leader tal-Ventures, Scouts li għandhom bejn 15 u 18 sena, għal l-Scouting biet li żgħażagħ mill-las u jgħinhom ikunu kreattivi. L-ommana minn pekku anka qabel uħut minnhom u speċjalment activities bħal campings u hikes li għana tagħhom. Kelly Abela li hija leader tal-Cubs, Scouts li għandhom bejn 7 u 10 snin qalet li l-esperjenzi fih dan l-Scouts minn età bikrija jikkontribwixxu għal tisjieħ fil-karattru. Jiġiru iktar konfidenti fihom infushom, indipendenti u eventwalment isiru mexxejja tajbin anke fil-post tax-xogħol u anke fil-ħajja personali tagħhom. Imlibsa bil-maktur u l-badges li għatu identità li l-uniformijiet, Beavers u Dolphins, Cubs u Brownies, Guides u Scouts, Ventures u Rangers, Rovers u Senior Rangers, imexxija mill-leaders u l-maskots tagħhom, selmu lill-Aġent President ta' Malta Angelo Farrugia bis-swit il-Palazz tal-President fi Pjazza San George.